Meta mar quddiem l-attivisti tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil tkellem dwar il-ħatra ta' kap ġdid u indika li dan huwa proċess li għandu jieħu diversi xhur. Busuttil qal li se jsejjaħ laqgħa tal-Eżekuttiv li fiha tkun deċiża l-proċedura u anke d-dati. Mhux se tkun xi ħaġa millu mal-għada għal Simon Busuttil li jindika li jrid proċess twil. Fakkar kif din l-elezzjoni se jidħlu proċeduri ġodda fejn se jkollhom sem il-membri biex jaħtru tmexxija ġdida. Busuttil qal li se jinfetħu n-nomini fejn min ikun interessat li jsir kap ikollu kull ċans japplika u l-elezzjoni issir f'żewġ fażijiet. Mill-kandidati kollha, il-Kunsill Ġenerali jażel tnejn min-nies li jemmen li huma l-iktar kompetenti. Dawn it-tnejn min-nies imbagħad imorru għat-tieni fażi fejn jażlu it-tesserati. Busuttil indika li l-kap il-ġdid għandu jkun maħtur għal festi tal-indipendenza. U allura nimmaġina li l-proċess għandu jitlesta għal ħabta ta' xahar ta' Settembru, speċjalment in vista ta' l-indipendenza illi din is-sena tista' tkun dik l-okkażjoni illi fiha il-Partit Nazzjonalista jagħmel din l-għażla. Busuttil qal li jieħu kemm jieħu l-proċess u se jibqa' hemm u mhux se jkun hemm l-ebda vojt. Jien ser nibqa' hawn għalikom u jien nitlaq biss meta jkun hemm kap ġdid. Jien ser nibqa' hawnhekk kuljum magħkom sal-aħħar mument. Intant Simon Busuttil qal lill-attivisti li r-riżultat elettorali ma kienx mixtieq u mistenni. Saħaq li r-riżultat għandu jkun rispettat u tenna li m'hemm ebda evidenza li l-proċess elettorali ma kienx wieħed tajjeb. Qal li t-telfa ma tfissirx li hemm min għandu raġunu min le u tenna li l-messaġġ tiegħu hu dak li hemm minna fih għadna nemmnu fih. Dak li hemm minna fih għadu tajjeb u validu. Busuttil reġa' tenna li hu onest u quddiem xi partitarji bidmuħ f'għajnejhom Busuttil qal kunu kburin. Rridhom ikunu kburin għax skontu il-Partit Nazzjonalista għamel kampanja tajba. Partit li jagħmel ukoll kampanja li kienet kampanja b'saħħitha, organizzata, illi waslet il-messaġġ b'mod mill-aktar ċar u kampanja li jorejna l-kulħadd li żgur ma qabdunix fuq saqajn waħda imma konna kapaċi niġġieldu il-kampanja elettorali b'dinjità.